Il-Gvern jidda l-viżjoni għall-Gvern lokali li hija msejsa fuq 10 pilastri. Din il-viżjoni tħabbret quddiem is-sindki u kunsilliera minn diversi lokalitajiet madwar pajjiżna mill-Ministru responsabbli mill-Gvern lokali José Herrera. L-10 prinċipji ta' din l-istrateġija fost oħrajn jinkludu l-aċċessibilità, is-saħħa, l-ambjent u l-indafa. Waqt it-tneddija ta' din il-viżjoni, id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru tal-Kultura Gvern Lokali, Natalino Attart, qal kif din il-viżjoni qed tiġi 11-il sena wara li saret l-aħħar viżjoni f'dan is-settur. Li għabbażi ta' dawna l-iżviluppi kollha, inkluż dak li ħareġ mill-proċess ta' riforma, se nkunu qegħdin inniedu viżjoni għall-Gvern Lokali, viżjoni ovvjament, viżjoni fit-tul dwar kif se tkun qed taħdem il-qasam tal-Gvern Lokali. Min-naħa tiegħu il-Ministru Herrera qal kif din il-viżjoni se tkun qed twassal il-Kunsilli għal bżonnijiet tal-lum. Aħna l-iskop tagħna huwa li nemanċipaw aktar il-Kunsilli Lokali biex nassiguraw li dan jkunu ferm aktar involuti anke jekk mhux mod dirett, però almenu mod indirett fl-affarijiet li jsiru fil-irħula u bliet konċernati.